Ix-xandir tal-Istat waqqaf il-programm Xarabank li għal diversi snin kien l-aktar programm segwit mill-istazzjonijiet kollha. Kien il-preżentatur innifsu li ħabbar dan fuq Facebook. Peppi Azzopardi fakkar kif fit-23 sena li Xarabank ilu jixxandar qatt ma nstabħati ta' żbilanċ fil-waqt li rebaħ diversi onuri televiżivi. Matul il-ġlieda tmexxija tal-Partit Laburista, Robert Abela kien wera l-intenzjoni tiegħu għal aktar minn darba li jwaqqaf dan il-programm milli jkompli jixxandar. Fil-fatt mistoqsi waqt Xarabank stess, Abela waqaf jitbissem u kien tefa' botta kontra l-programm billi nħeba wara suppost riforma li kellu f'moħħu jagħmel fix-xandir tal-Istat. X'in id-domanda li xtaqtni nistaqsik u ma staqsejtekx? Jekk se nagħmel riforma fil-PBS, risposta kienet tkun iva. Nemmen li hija meħtieġa. Iżda fuq programm ieħor u kien aktar ċar u għamel referenza diretta għal Xarabank. Imma nistax ninjora realtà. Realtà li qed jitkellmu n-nies dwarha. Realtà li rajta jien u realtà li naħseb ilna nitfawwa taħt it-tapit. Jiena pereżempju nsaqsi kif programm prime time lilu jixxandar 23 sena. Issa l-intenzjoni ta' Robert Abela twetqet u x-xandir tal-Istat għażel jwaqqaf għal kollox dan il-programm. Net News u informat li diġà bdew il-manuvri biex jimtela dan il-vojt u bdew jissemmew ismijiet bħal Norma Saliba jew saħansitra Karl Sanjo Navarra illi jkunu huma li possibilment jagħmlu programm ġdid fuq TVM. Sanjo Navarra ilu snin jipponta l-programm fuq x-xandir tal-Istat, iżda ġurnalisti li minn mal-Midja Laburista spiċċaw fil-Kamra tal-Aħbarijiet tax-Xandir qed joqomsu u jippuntaw li jmexxu programm ta' diskussjoni huma kull nhar ta' ġimgħa fil-għaxija. Dan minkejja li minn Kastilja kollox jidher maħdum bit-silla li lil dawn il-ġurnalisti jalqulhom ħalqhom billi jfakruhom li tħallew jidħlu x-xandir u bekk jinfetaħ il-bieb għal Sanjo Navarra waħdu. Sa dan it-tant fuq Facebook, Peppi Azzopardi fakkar ukoll kif diversi ċirkostanzi it-tim tal-programm ħaħsieb li jiġbor miljuni ta' euro għal qdiet filantropiċi u għal okkażjoni jirringrazzja lil għexieren ta' persuni li ffurmaw parti mit-timijiet differenti ta' Xarabank kif ukoll lil dawk kollha li pparteċipaw fih matul is-snin, iżda fuq kollox lil eluf li baqgħu jsegwuh.